jinsabu fil-kastell Zammitellu. Fit-triq li tieħu mill-imġarr għall-ġnejna hemm kastell mibni fuq stil normali. Kull kantuniera ta' dan il-kastell hemm wieqaf torri li kien iservi għall-assa kontra l-ħbit għall-arrieda tal-furbani. Dwar dan il-kastell qadim jgħidu ħafna ħrejjef. In-nies tal-Inħawi isejħulu l-kastell ta' Zammitellu għax hawn kien joqgħod wieħed baruni Malti jismu Bernardo Zammit. Dan kien jgħix ma' martu l-baronissa Zammit u kellhom tifla waħda jisimha Luċija, tfajla miskija, imma kienet taxxaq lil kulħadd bisbuħita. Iż-Zammitellu kien sinjur kbir, imma kien xħieħ għall-aħħar. Għalkemm ħafna ġuvnotti Maltin ridu jiżżewġuha, il-baruni ta' xħieħ li kien ried li bintu tiżżewweġ xi sinjur kbir. Dak iż-żmien id-drawwa kienet li l-missier isib farus tal-bintu u din trid jew ma tridx ikollha tieħu. Mela naslu wasla sal-kastell ta' Zammitellu u naraw x'inhu jiġri hemm bħalissa. Għandi aħbar sabiħa sitti. Naħseb bil-aħbar se tagħmlek farħana ħafna. Kif tinsab jien? Tittex għatijili din l-aħbar għax bħalissa jien ninsab imdejqa ħafna. Dejjem naħseb fuq se jsir minna bintna Luċija. Propju fuq hekk, se nkellmek u ndik l-aħbar. Mela din il-ġimgħa irnexxiel insib sinjur kbir miżqallija. Għandu flus kemm jetta ġildu. U tlabtu biex jieħu l-Luċija tagħna. U rejtu ritratt tagħha, kellimtu fuqha u s-saħħar warajha. Imma dan x'tib ta' raġelu? Tajjeb għall-kundizzjoni tagħna? Da skur, dan mhux raġel kif tiġi. Dan konti biss tidhom daħal fis-żmien. Tgħidx kemm għandu artijiet tiegħu. Ma ġibx ir-ritratt tiegħu ħanarah? Iva, hawn nara. Kemm jidher xi? Issa dak hu. Min issa se wieħed sinjur aktar minnu? Sejjaħ il-Luċija ħantiha l-aħbar. Waġġi bil-qiegħda Luċija. Għax għandi bżonn nikellmek ftit. Ejdi, papa! Luċija, inti jissek bil-ġmielek. U għalhekk hemm bżonn li naħsbu għat-twiċċ tiegħek. M'għandi l-ebda titkellem, papa! Eħle, rajt nixtaq Luċija, din inħarret is-sil u s-sil bil-forn. Imma jien m'għandi l-ebda titkellem, papa! Ara Luċija, jiena rnexxiel insiblek. Senjor kbir, u miegħu skullu ma jkun jorqsok xejn. Barra minn hekk, dan huwa konti. U għalhekk ġalek bħala bint il-baruni Bernardo. Ara, x'jidhirlek? Dan mistik nieħu xi bħal dan. Ara Luċija, issa l-ftehim sar u għandi ngħidlek li l-Arusija tissir dalwaqt. Mistier, jien dan ir-raġel ma nħobbux. Kif fidni qatta ħajti miegħu? Mistier, jien m'għandix trid niżżewweġ. Ix-xewqa tiegħi li nsir soru. Għax tgħid tiżżewweġ ikollok u l-ebda titieħu bil-fors. Mistier. Kif lejjed bejnek il-mistielek u xejn aktar? Ma nafx għaliex qalbek daqshekk kif ma' Luċija, ma rajtix qalba maħsuba? Hekk jgħaddu hekk isir. Il-baruni komplaw ebbes qalbu u għalkemm kontra rrida ta' bintu Luċija fil-palazz ta' Zammitellu kulħadd kien qiegħed iħejji għal-jum ir-rabta. Dakinhar tal-Arusija l-arajjes kienu jiltaqgħu għall-ewwel darba u joffru rigal lil xulxin b'sturija ta' mħabba. L-arus kien joffrila l-isbaħħuta li ssir, ċurkett imdefres ħarqa. Kważi l-arusa toffrilu maksur
Il-barun irid li r-rabta ta' bintu tkun festa kbira u ordna kollox mill-aħjar. Min ġimgħat qabel ħarġu l-istediniet, inkrew l-annejja, iżżejnu id-dar u l-knisja u l-kappillan ħejja ruħu biex ibirek ir-rabta. L-arus kien batjej li miegħu ġejjin xi ħbieb nobli bis-soldati l-qażejja tagħhom. Min-naħa tiegħu il-baruni ma baqax lura u ssieden bosta kbarat Maltin. In-nisa u l-irġiel tar-raħal kienu għadhom ma qattawx qalbhom u baqgħu jagħmlu taħt it-tieqa tagħha kif qegħdin naraw aħna stess. Fejn int qiegħda o Luċija, ir-raħal kollu miġbud lejk. Jiena ġejt sabiex nagħmilek għana ħelu daqs xuftejk. Inti sbejħa o Luċija, intem ġew imsakra tkun. Ixref naqra minn kamartek ħalli l-wiċċek nara żgur. Wiċċek żewġ wardit mill-isbaħ, għajnek żoroq kbar u sbieħ. Dawk xuftejk ħelwin u ħomor, isom felli ta' dulli. Jiena nħobbok o Luċija, u dan żgur ma jiġdu ħadd. Ġibtlek ronfla bellusija, għax ma jinsen ħallik ħadd. Ir-raħal kollu jpaċ fuqek, kulħadd ħerqan lilek jistenna. Fittex oħroġ minn kamartek ħalli jiena bik